L-avukat Austin Sammut huwa magħruf għalkemm huwa qrib tal-Partit Nazzjonalista, tant li fis-snin design kien membru tal-bord tal-Awtorità tax-Xandir, waqt li ftit ta' snin ilu Gvern Nazzjonalista kien ħattru chairman tal-PBS. Kien ukoll l-ewwel chairman ta' Posta Limited. Fl-artikli tiegħu f'The Times, Sammut regolarment jattakka b'mod ibes lill-Partit Laburista waqt li fl-istess ħin ifaħħar il-ħidma tal-Gvern u tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Madankollu f'artiklu f'The Times ta' tlieta bit-titlu Il-mument tal-verità huwa hawn, Austin Sammut jgħid li jkun xi jkun ir-riżultat tal-votazzjoni fuq il-mozzjoni ta' sfiduċja ta' nhar il-ħamis xorta ser tibqa' l-instabilità. Austin Sammut kiteb li tkun xi tkun il-konklużjoni tal-votazzjoni, il-Gvern ta' Lawrence Gonzi ma jistax jibqa' fuq saqajh. L-avukat Sammut iżid illi jgħid il-Prim Ministru pajjiżna diġà daħal f'atmosfera elettorali. Ikompli li l-istrateġisti tal-Partit Nazzjonalista diġà qed ifasslu l-kampanja elettorali. Austin Sammut jikteb li huwa inutli li jibqa' jkun hemm attakki fil-konfront ta' Franco De Bono min-naħa ta' deputati nazzjonalisti u viċi versa għaliex issa li hemm. Waqt li qal li pajjiżna għandu bżonn elezzjoni ġenerali, l-avukat Sammut appella biex il-kampanja elettorali li se ħabbat wiċċu magħha pajjiżna tkun waħda ċivilizzata għaliex dan huwa dak li jixraq lill-poplu tagħna.